Net News bi-studios ġodda għall-iskeda l-ġdida. Dan fil-waqt illi l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net Television se tibqa' toffri s-servizz eċċellenti li offrit tul l-aħħar snin kemm fuq it-televiżjoni kif ukoll fuq Net FM, il-website netnews.com.mt u l-gazzetti In-Nazzjon u Il-Mument. Matul il-ġimgħa li għaddiet, Media.Link Communications ħabbret l-iskeda l-ġdida li se tibda fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Waqt din l-attività ħadna l-kummenti tal-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net Television, Robert Cremona. Mill-iskeda ġdida nibdew bil-servizzi l-ġodda ta' Net News fejn l-aħbarijiet ikompli jissaħħaħ mhux biss il-medja tradizzjonali tagħna, r-radju, televiżjoni, il-gazzetti u anke l-portals anke bis-servizzi qed inkomplu noffru fuq il-pjattaformi tagħna tas-social media. Allura nistennew li dawn se jkunu xhur impenjattivi għall-Kamra tal-Aħbarijiet tagħna anke minħabba l-fatt li issa dħalna tista' tgħid qarranab għall-elezzjoni ġenerali. Il-bulletin sħiħ ta' Net News ser jibqa' jixxandar kuljum fis-7:30 ta' filgħaxija fil-waqt li jkomplu wkoll aġġornamenti f'nofsinhar fis-satejn fl-4, fis-6, fid-9:30 u fil-11 ta' filgħaxija. Fuq Net FM, Net News ser jibqa' jwassal 3 bullettini tal-aħbarijiet kuljum u aġġornamenti regolari. Aparti aħbarijiet kontinwi u esklusivi fuq il-portal netnews.com.mt, il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net Television ser tkompli issaħħaħ il-preżenza tagħha fuq il-medja soċjali permezz tal-pjattaformi fuq Facebook, Instagram u TikTok. L-iskeda ġdida ta' Net Television se ġib magħha wkoll dera ġdida għall-istudios ta' Net News. Bħala aħbarijiet ħajkonna wkoll dera ġdida, nirringrazzjaw lil Clayton Tantu li t-tim kollu tiegħu li ħadmu fuq is-sets il-ġodda, b'mod partikolari is-set ta' Net News illi kif għedna mill-bidu tal-iskeda se nkunu qegħdin inwasslu lil telespettaturi tagħna studio kompletament ġdid u dera kompletament ġdida. Skont l-aħħar surveys, il-bulletin ta' 7:30 ta' filgħaxija ta' Net News qed ikun segwit minn medja ta' 50,000 persuna kuljum, fil-waqt li l-ammont totali ta' views fil-website ta' Net News issa qed jaqbes iż-2 miljuni fix-xahar. Intant, għal sena oħra, il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net Television ser terġa' tella programmi ta' ġrajiet kurrenti fosthom il-programm Newsroom li se jxandar kull nhar ta' tnejn fl-10:20 ta' filgħaxija u li se jkun preżentat minn Rebecca Tutungi bi produzzjoni ta' Simon Vella Gregory. Kif ukoll il-programm Net Live li għal staġun ieħor se jxandar fuq dan l-istazzjon matul il-ġimgħa qabel l-aħbarijiet tas-7:30. Se nkomplu nsaħħu wkoll il-programm Net Live din is-sena flimkien miegħi se tippreżenta Lisa Spiteri u apparti minn hekk bit-tim tal-produzzjoni Marja Frankalanza u Kristina Majra se nkomplu nwasslu diskussjonijiet ta' kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa u ma jonqos ukoll li ta' kull ġimgħa jkollna wkoll l-editorjal li issa sar xi ħaġa popolari immens kif rajna l-istaġun li għadda l-editorjal li twassilna Roberta Bonello. Allura nistennew li kif anke konfermaw is-surveys tal-Awtorità tax-Xandir anke din sena ikompli jkollna suċċess b'dan il-programm. L-iskeda ġdida ta' Net Television u Net FM tibda fis-27 ta' Settembru li ġej.